5 ta' Awwissu, id-dedikazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Marija Maggiore f'Ruma. Fis-sena 355, fi żmien il-Papa San Liberju, kienet imbniet knisja fuq il-Olja Esquilin f'Ruma id-dedikata lill-Madonna li biż-żmien kienet saret magħrufa bħala il-Bażilika Liberjana. Fis-sena 431, ftit wara il-Konċilju ta' Efesu, kien stqarr li Ġesu hi Alla, il-Papa Sistu III, kabbar din il-Knisja u ikkonsagra f'ċieħ qaddisa ta' Alla. Din il-Bażilika hija l-aktar waħda antika fost il-knejjes tal-Punent li huma iddedikati f'ċieħ il-Madonna taħt it-titlu ta' Alla. Biż-żmien saret magħrufa bħala Santa Marija Maggiore u fiha hemm miżmuma s-suppost relikwa tal-Maxtura ta' Betlem. Hi wkoll waħda mit-3 knejjes patriarkali li fihom il-Papa jmexxi l-funzjoni f'ċerti okkażjonijiet. Iż-żewġ knejjes partikolari l-oħra huma ta' San Pietru u ta' San Ġwan Lateran. Fis-seklu 9 xterdet leġġenda li waslet biex din il-festa tibda tissejjaħ il-festa tal-Madonna tas-Silġ. Li skont il-leġġenda għatta il-post fejn il-Madonna riedet li tinbena l-Knisja. Permezz ta' dehra tagħha li l-wieħed Ani jismu Ġanni talbitu li tinbena knisja iddedikata lilha fuq il-post li kellha turih. B'hekk inbniet il-Knisja fil-pontifikat tal-Papa Liberju fuq il-post muri mill-Madonna fuq il-Olja Esquilino. Fl-iskrizzjoni tad-dedika tal-Papa Sistu dan il-fatt mhux imsemmi, ebda tifkira ma nsibu ta' dan il-miraklu qabel xi mijiet ta' snin wara u issa hu magħruf bħala leġġenda. Kummissjoni għar-riforma tal-Brevjarju irrikmandat lill-Papa Benedittu XVI fl-1742 biex din il-festa ċerġa' tissejjaħ id-dedikazzjoni ta' Santa Marija bħal qabel. Dan it-tibdil għadu ma sarx ħlief fil-kalendarju l-ġdid tal-Benedittini. Din il-Knisja hi waħda mill-aktar magħrufa fid-dinja għad-devozzjoni tal-fidili lejn il-Madonna. Ġewwa l-Knisja hemm pittura tal-Madonna bit-tfajjel ċkejken li jingħad li kien ix-xogħol ta' San Luqa. Din hija magħrufa bħala Salus Popoli Romani, jiġifieri il-protettriċi tal-poplu Roman. Il-Papa Franġisku l-għada li kien elett kmieni filgħodu għamel vista privata quddiem dan il-kwadru, poġġa bukket wart u qatt jitlob lill-Madonna. Fl-eżortazzjoni appostolika Marialis Cultus, il-Qaddis Papa Pawlu VI għat-tmexxija tajba u għall-iżvilupp tad-dedikazzjoni tad-devozzjoni lill-Imqazza Verġni Marija insibu dan. Marija mhux biss hija mudell tal-Knisja kollha fit-taħriġ tal-qima divina, imma hija wkoll għalliema tal-ħajja spiritwali għal kull nisrani. Sa mill-bidu l-insara bdew iħarsu lejn Marija u bħala jagħmlu ħajjithom qima l-Alla u jagħmlu l-qima bħala l-impenn ta' ħajjithom. Sa mir-4 seklu San Ambroġ kien meta kien ikellem lin-nies kien jgħidilhom li jittama li kull wieħed minnhom ikollu l-Ispirtu ta' Marija biex ifaħħar lill-Alla. Għandu jkun f'kull nisrani l-Ispirtu tagħha biex jifraħ f'Alla. Fuq kollox, Marija hija il-mudell ta' dik il-qima li tagħmel mill-ħajja offerta lill-Alla. Dan hu tal-qim antik, imma li jiswa għal dejjem u lil kulħadd jista' jisma' billi jagħti każ tat-tagħlim tal-Knisja u billi jisma' il-leħem tal-Verġni meta minn qabel wettqet it-talba tal-għaġeb li għamel lill-mulej. Ikun li trid int, Mattew kapitlu 6 vers 10. Billi wieġbet għal-ħabbar ta' Alla. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej, isir minni skont kemmtek. Luqa 1 vers 38. L-iva ta' Marija
hija talima u eżempju għall-insara kollha biex l-ubbidjenza għar-rieda tal-Missier tkun it-triq u l-mezz tal-qdussija tagħhom. Min-naħa l-oħra huwa importanti li tara kif il-Knisja turi b'ħafna modi ta' qima ir-relazzjoni tagħha ma' Marija. B'qima kbira meta taħseb fuq il-kobor tal-Verġni li saret il-Verb inkarnat permezz tal-Ispirtu, b'imħabba li tħeġġeġ meta tara l-Marija spiritwali tal-membri kollha tal-ġisem mistiku, b'tama meta tħoss li tal-avukata u l-għajnuna tagħha, b'servizz ta' mħabba meta tara fil-qaddejja li tal-mulej is-Sultana tal-Ħniena u l-Om tal-Grazzja, b'eżempju ħerqan meta taħseb fuq l-qdusija u l-virtujiet tal-mimlija bil-grazzja, b'istaġib kbir meta tara fiha ix-xbija l-aktar safja li tixtieq u tittama li tkun. Bistudju bir-reqqa meta tara fis-sieħba tal-feddej li ġa għandha sem sħiħ mill-frott tal-misteru tal-għajt minħabba il-milja tagħha tal-futur sakemm jasal il-jum li fih imnatfa minn kull tikmixa u minn kull teba issir bħala arusa imżejna għall-arus Ġesu Kristu f'Apokalissi kapitlu 21 vers 2. Marija hija l-unika mara li stħaq ilha tissejjaħ u arusa. Waqt li tan-nisel tagħha daħlet il-piena fid-dinja, l-Om tal-mulej tagħna reġgħet weldet il-fidwa tagħha. Eva meta qatlet ħasret, Marija meta tagħti l-ħajja ġabet ir-risq. Eva sawtet, Marija fejqet. Il-Verġni mod tal-aġeb u uniku nislet lis-Salvatur tagħha u ta' kollox. Hija it-tempju ta' Alla, l-għajn imħabbra, il-bieb fid-dar tal-mulej. Jeħtieġ skont San Bernard li nivveneraw b'qima kbira u nuru devozzjoni tenera lil Sitna Marija għaliex hija l-akwadott li permezz tiegħu aħna nirċievu il-grazzi li Alla joġbu jibatinna. Mill-innu tal-Asar, slima li kewba tal-bahar, qaddisa u kbira tal-Alla, dejjem verġni bla mittifsa, bipilena u ferħ tas-sema, uri li tassew intomna, wassal talbna qudiem Alla li fih nintu twilet minnek biex isir għalina bniedem. U din hija talba mill-liturġija tas-sigħat. Warrab minn qudiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk b'dak li nagħmlu aħna insalvaw bit-talb ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen.